it-tifsira ġewwenija tal-miliet اليوم يدرج في الأقمطة كطفلين نسجد لميلادك أيها المسيح. it-tifsira ġewwenija tal-miliet huwa it-twelid mill-ġdid ta' Alla ta' Kristu fil-livelli fondi tagħna infusna. Din it-tixbiegħa jew metafora hija limitata għax fil-verità Kristu diġà dejjem fina. In-nifs ta' Alla, il-verb jew il-logos dejjem fina u huwa dak li xi mistiċi jsejħu il-quċċata tar-ruħ jew il-pedament sigriet divin ta' ruħna. Iżda jkun ta' għajnuna jekk naħsbu fit-twelid speċjali li jsir kull miliet, anzi fi kwalinkwa mument li niftħu lilna nfusna għal Alla. Dawk huma żminijiet ta' grazzja speċjali. Anke l-aktar bniedem spiritwali ikollu bżonn tiġdid bħal dan. Meta nduru lejn Alla jew saħansitra meta nibdew infittxu lil Alla, dan ifisser li Alla ikun diġà sabna. Il-vjaġġ huwa wieħed ta' matul il-ħajja kollha. Hemm talb bil-kliem u bil-ħsieb u hemm anke talb mingħajr kliem u mingħajr ħsieb, kontemplazzjon. Permezz ta' dawn għandna ċans glorjuż li nidħlu f'rabta jew nagħmlu pont bejn dak li huwa limitat u dak li huwa infinit fina. Sigriet li jafuh biss xi wħud huwa illi il-ħidma ta' wieħed hija l-ħidma ta' kulħadd. Jiġifieri, il-progress li tagħmel inti f'din id-direzzjoni ikun ta' għajnuna lill-oħrajn. U min-naħa l-oħra, ix-xirka tal-qaddisin diġà b'mod li ma jidhirx tagħtek imbottatura fil-bini ta' dak il-pont, dik ir-rabta. L-akbar imbottatura u wkoll il-qafas ta' dak il-pont huwa Kristu innifsu, it-triq, il-verità u l-ħajja. F'dan il-proċess misterjuż inti fi Kristu u Kristu fik. Ħudu dan il-proċess b'serjetà u b'ferħ aktar minn f'kull ħaġa oħra. U b'hekk din ir-realtà divina li hija diġà fik tikber u ssir il-menti tal-Alla, God Consciousness. U inti tassew tkun l-inkarnazzjoni tal-Verb Etern. Huwa proprjament dan il-weda u t-tama tal-miliet. Nista' nipprova nħalli l-ispirtu tiegħi jinfetaħ lejn iż-sbuħija u l-preżenza divina fin-natura u fil-bniedem. Li nħobbu lil xulxin huwa ċans li nilmħu ġamra mid-dawl il-kbir, mill-ħuġġiġa l-kbira. Niċċelebraw. Fi kliem il-qassis Ġiżwita għax-xjenzatu mistiku Pierre Teilhard de Chardin, hija l-imħabba biss li tista' tgħaqqad il-ħlejjaq ħajjin b'mod li ġibhom sħaħ, għax hija l-imħabba biss li tgħaqqadhom permezz ta' dak li huwa l-aktar font fihom. Kull m'għandna bżonn nagħmlu hu li nġibu quddiem għajnejna il-ħila li għandna għall-imħabba tikber u tiżviluppa sakemm tħaddan fiha il-bnedmin kollha kemm huma u l-pjaneta tagħna magħhom. Fi kliem l-ewwel ittra ta' San Ġwan, eżis, ejjew inħobbu lil xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb huwa imwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Alla huwa imħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla jammar fih.